filgħodu mal-inqum fix-xemx jiddi ġmiel ta' wiċċek inti ssebbaħ il-ħolqien jisalmulek l-art u s-sema kull filgħodu bl-oħla l-sien jagħmulejja nisik ħaj għaliex int tal-ħajja s-sit fik is-seta fik il-ħnina jintfaw wara ta' kull ġid. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispiritu Santu, Amen. Il-grazzja ta' Sidna Ġesu Kristu, l-imħabba t'Alla u l-għaqda fl-Ispiritu Santu tkun magħkom il-koll. Eżisħut nixxieqlkom minn qalbi l-għodwa tajba, u llum eżisħut il-ħamejs ta' wara għid il-ħamsejn għandna festa ġdida li tatna l-Knisja omna li hija il-festa ta' Sidna Ġesu Kristu, il-qassis il-kbir u etern. Li hija festa illum niċċelebraw il-festa għalhekk ta' Sidna Ġesu Kristu, il-qassis il-kbir u etern skont l-ordni ta' Melkisedek fih il-Missier sab il-għaxqa tiegħu qabel kull żmien biex iwettaq ir-rida tal-Missier bħala medjatur waħdieni bejn Alla u l-bnedmejn, offra lilu nnifsu darba waħda bħala sagrifiċċju fuq l-altar tas-salib u sar vittma ta' salvazzjoni għad-dinja kollha. B'hekk waqqaf sagrifiċċju li jibqa' dejjem b'imħabba ta' aħwa għażel minn fost uliet Adam irġiel tajba biex iżid fil-att is-saċerdozju biex b'hekk minn dan is-sagrifiċċju imġeddet il-ħin kollu fil-Knisja joħorġu ejjun ta' qawwa divina li minnhom jinħolqu sema ġdid war ġdida u fil-ħolqien kollu isib il-milja tiegħu dak li għajn qatt ma rat u widna qatt ma semet u qatt ma daħal f'qalb il-bniedem. Elisisħut illum għalhekk sejrin aħna nitolbu lil dan il-saċerdot il-kbejr tar-reliġjon tagħna, l-uniku wieħed li jaqgħad lill-Alla mal-bniedem u lill-bniedem mal-Alla. U Ġesu li brida ħielsa mbagħad għażel oħrajn biex jaqgħadhom mas-saċerdozju tiegħu, iseħħibhom fis-saċerdozju waħdieni tiegħu. U għalhekk il-ħamis ukoll illum nitolbu għal qdusija tas-saċerdoti tar-reliġjużi u tal-missjonarji żħuti u nitolbu għal vokazzjonijiet. Nitħejju kif jixraq għal din l-Ewkaristija billi b'umiltà nitolbu maħfra lil Mulej għal ħtijietna. Int li jogħġbok issir bniedem bħalna biex issalvana Mulej ħniena. Int li rid tmut għalina fuq is-salib Kristu ħniena. Int li rġajt ftaħtilna t-triq tas-sema Mulej ħniena. Iħenn għalina Alla li jista' kollox jaħfrinna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Infaħru l-Alla bil-qalb fil-festa tal-lum eżisħuti u ngħidu flimkien glorja l-Alla fil-għoli tas-smewiet u paċi fl-art lil bnedmejn ta' rida tajba. Infaħruk, inberkuk, nadurawk, natuk ġieħ, inroddulek ħajr għal glorja kbira tiegħek Mulej Alla Sultan tas-sema, Alla Missier li tista' kollox, Mulej Ben waħdini Ġesu Kristu, Mulej Alla ħaruf talla bin il-Missier, inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja ħenna għalina, inti li tneħħi d-nubiet tad-dinja il-qatt tal-qalb tagħna, inti li qiegħed fuq il-lemin tal-Missier ħenna għalina, għaliex int waħdek qaddis, inti waħdek Mulej, inti waħdek il-għoli Ġesu Kristu mal-Ispiritu Santu fil-glorja tal-Missier Alla. Amen. Sejdin noffru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa skont l-intenzjoni ta' Simon Gallia.
nitolbu. U Alla, għal glorja tal-qawwa tiegħek u għas-salvazzjoni tal-bnedmin kollha, inti ħtart lil-ibnek il-waħdieni il-Qassis il-Kbir u għal dejjem. Għati li bil-qawwa tal-Ispiritu Santu dawk li ħatar biex jaqdu u jamministraw il-misteri tiegħu jilqgħu b'qalbhom kollha dan il-ministeru u jaqduh bil-fedeltà b'ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla u miegħek jgħix u jsaltan flimkien mal-Ispiritu Santu għal dejjem ta' dejjem. Qari mill-ktieb tal-profeta Ġeremija. Dan jgħid il-mulej. Araw, qed jiġi żmien oraklu tal-mulej, meta jien nagħmel patt ġdid ma' dar Iżrael u dar Ġuda. Mhux bħal patt li għamilt ma' missiriethom fi żmien meta qbadthom minn idejhom biex rixthom mill-art tal-Eġittu. Il-patt tiegħi li huma kisru għalkemm jien kont l-arus tagħhom oraklu tal-mulej. Imma dan ikun il-patt li qed nagħmel ma' dar Iżrael wara dawk il-jiem oraklu tal-mulej. Inqiegħed il-liġi tiegħi fosthom u niktibha f'qalbhom u jien inkun Alla tagħhom u huma jkunu poplu tiegħi. Ma jgħallmux iżjed lil xulxin u ħadd ma jgħid lil ħuħ għarraf lill-mulej, għaliex il-koll kemm huma ikunu jafuni miż-żgħir sal-kbir, oraklu tal-mulej, għax jien naħfrilhom ħżunithom u ħtijiethom aktar ma niftakarhomx. Dan jgħid il-mulej li jagħmel ix-xemx bħad-dawl binar, il-qamar u l-kwiekeb bliġijiethom għad-dawl bil-lejl u jqanqal il-baħar u jgargru l-mwieġu. Jahwe tal-eżerċiti ismu, daskemm qatt jistgħu jitwarbu minn qudiemi dawn il-liġijiet oraklu tal-mulej, daskemm nisel Iżrael jieqaf milli jkun għal dejjem poplu qudiemi. Il-kelma tal-mulej. Flimkien inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Il-kelma tal-mulej lil Sidi, oqgħod fuq il-leminija tiegħi, sa ma nqiegħed l-dewwa tiegħek mirfes taħt riġlejk. Int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ix-xetru tal-qawwa tiegħek jibgħat il-mulej minn Sion, aħkem f'nofs l-dewwa tiegħek. Tiegħek is-seta sa minn twelidek fuq l-għoljiet imqazza sa minn qabel is-seb bħan-nida jien nissiltek. Int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Ħalef il-mulej u ma jisobx bih. Int qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Sidi fuq il-leminija tiegħek, jidrob l-islaten fjum il-qilla tiegħu, mill-wied jixxof fi triqtu għalhekk jerfal fuq rasu. Inti qassis għal dejjem bħal Melkisedek. Alleluja, alleluja, alleluja. Ma nixrobx iżjed mill-frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob inbit ġdid fis-saltna ta' Alla, jgħid il-mulej. Alleluja.
Il-mulej ma'kum. Qari mill-Evanġelju mqaddes skont San Mark. Huma jieklu. Ġesu ħal ħobs fideħ qal il-barka. Qasmu newwilulhom u qal ħudu dan hu ġismi. Imbagħad ħal kalċi fideħ ratt il-ħajr u newwilulhom. Huma wkoll il-koll xorbu minnu u qalilhom dan huwa demmi, id-demm tal-patt li jixxerret għal ħafna. Tassew ngħidilkom li ma nixrobx iżjed minn frott tad-dilja sa dakinhar li nixrob inbiġdejt fis-saltna tal-Alla. Il-kelma tal-mulej, it-tifħir bit-tagħlim tal-Evanġelju nitnatfu minnu bietna. X'jiġi f'moħħna x'ħan nisimgħu il-kelma saċerdot. Eżis ħuti. Ħafna drabi jiġi f'moħħna xi qassejs forsi li konna nafu u x'hekk. F'bliema mod lil Kristu lil Ġesu u x'hekk ngħidulu saċerdot, anzi, Ġesu hu l-uniku saċerdot. Għax fil-waqt li pereżempju kien morru fit-Testament il-Qadim, is-saċerdoti kienu dawk li jservu fit-tempju, joffru s-sagrifiċċji, jagħmlu dak li kien jitlob minnhom mhux hekk il-kult tat-Tempju ta' Ġerusalemm, jew inkella tempji oħra tal-Lat Foloz u hekk tal-Lat Foloz. Ġesu huwa saċerdot b'mod differenti għal kollox eżisuti. F'Ġesu is-saċerdozju jieħu sinifikat totalment differenti. Ġesu huwa saċerdot l-ewwel nett għax huwa l-uniku pont, l-uniku bridge li jaqgħad l-Alla mal-bniedem u l-bniedem ma' Alla eżisuti ta'. U għaliex din hija importanti, anzi ħanejtek hija l-iktar ħaġa importanti. Naħseb il-kol kemm aħna smajna min jgħid u għedni aħna wkoll min jaf kemm il-darba l-affarijiet tad-dinja ma jimlewlekx qalbek u hekk hu. Veru, tista' tkun l-iktar bniedem sinjur fid-dinja, jiġifieri kollok dak kollu materjalment possibbli u fl-istess ħin xorta tkun qalbek vojta u tkun imdejja u tkun imnikket u hekk. L-affarijiet tad-dinja neħtieġuhom, però ma jagħtux sens il-ħajjitna, ma jimlewx il-qalbna. Għandna bżonnhom biex ngħixu l-ħajja materjali tagħna, però mhumiex biżżejjed biex jidħlu f'qalbna u jagħtu sens lil ħajjitna u jenuna biex inħossuna f'paċi magħna nfusna, eżis ħuti. Għaliex? Għax qalbna tixxenna għal Alla. Diġà din il-ħaġa minna nnifisha turik li Alla jeżisti. Għax kieku l-qalb tal-bniedem kif tixtieq xi ħaġa, kieku l-bniedem kien ikun l-iktar miskejn mill-kreaturi kollha li qalbu tixxenna għal xi ħaġa li ma teżistix. U x'hekk, eżis ħuti. Allura, u kif setet il-qalb tal-bniedem tixtieq xi ħaġa li jikbar infinitament ikbar minna? Kif setet il-qalb tal-bniedem tixtieq xi ħaġa li materjalment f'din id-dinja ma teżistejx u x'hekk? Allura il-qalb tal-bniedem tixtieq lil Alla eżis ħuti. U l-bniedem bl-esperjenza tiegħu ta' eluf ta' snin qabel ma ġie Ġesu u x'hekk kien iħoss dan il-vojt. Anke l-istess profezija li smajna ta' Ġeremija. Araw, għad jiġi żmien, oraklu tal-mulej. Meta jien nagħmel patt ġdejt ma' dar Iżrael u dar Ġuda, mhux bħal patt li għamilt ma' missirijiethom fi żmien meta qbadthom minn idejhom u ħriġthom mill-Eġittu, il-patt tiegħi li huma kisru, imma dan ikun il-patt li qed nagħmel ma' dar Iżrael wara dawk il-jiem, oraklu tal-mulej. Inqiegħed il-liġi tiegħi fosthom u niktibha f'qalbhom u x'hekk. U jiena nkun Alla tagħhom u huma jkunu l-poplu tiegħi. X'kobor u x'hekk mena l-ewwel fil-Testament il-Qadim sar patt, ftehim, kuntratt isu u x'hekk. Patt u iżjed minn hekk anzi, ma l-istess sinifikat bejn Alla u l-bniedem. Alla lill-poplu t'Iżrael wedu li jieħu ħsiebu u l-poplu wieħed li jobdi l-kmandamenti. Imma dal-patt falla mal-ewwel għax il-poplu ma kienx kapaċi ikun dejjem fidel lejn il-kmandamenti. Infatti, l-iskop tal-patt il-qadim tal-10 kmandamenti
kien l-iżjed li l-bniedem jurih kemm għandu bżonn lill-Alla l-insuffiċjenza tiegħu quddiem id-dnub. M'hemm l-ebda soluzzjoni fit-Testament il-Qadim. Il-bniedem xtaq il-maħfra imma ma kellux soluzzjoni, l-ebda reliġjon laqqas illum tal-ebda reliġjon ħadd ma kellu il-gazz kif ngħidu xek li ħares fajnejn il-bniedem u jgħidu dik il-kelma tant kbira, dnubietek maħfura, eżiżħudi. Ġesu biss, is-saċerdot il-kbejjer, Ġesu biss li kellu l-qawwa li jsir bniedem bħalna. Ma naraw, il-pat falla x'naħħa kien hemm Alla u naħħa kien hemm id-djufija tal-bniedem, Alla x'għamel? Jaqsam għan-naħħa tagħna biex dan il-patt ta' ftehim jagħmlu huwa għalina x'aħna ma konniex kapaċi. X'meravilja, eżiżħudi, ġvera, x'meravilja. U għalhekk Ġesu jsejjer is-saċerdot il-kbir tagħna, dak li t-triq kollha jagħmilha huwa għalina. Infatti għalhekk smajna ħafna fi żmien il-għid u x'hekk. Mela fil-waqt li t-Testament il-Qadim u x'hekk ir-reliġjon mibnija fuq liġi li tobdi l-liġi, it-Testament il-ġdejt il-fidi tagħna mhijiex hekk. Il-liġi tagħna, ir-reliġjon tagħna, il-fidi tagħna il-fidi tagħna mibnuha fuq il-persuna ta' Ġesu. Li taċċetta lil Ġesu f'ħajtek tibqa' dajjef u tibqa' midneb. Nagħmlu ħilitna ma nibqgħu dajfin u midinbejn, però għandna lil Ġesu. Refa' fuq id-dnub tagħna Ġesu, l-ebda bniedem qatt ma tżarda jgħidha dik li jerfa' fuq id-dnubiet tad-dinja. Ġesu iva xu Alla. Seta ried u għamilha u ħassar il-qawwa tad-dnub u ħassar id-dnub eżiżħudi u l-qawwa tiegħu minn fuqna. U għalhekk illum aħna qegħdin nagħtuh din l-adorazzjoni u l-qima tagħna lil dan Ġesu Kristu s-saċerdot waħdini tagħna. U biss li jista' lil din il-qalb tagħna jagħtiha dak li tixtieq. Kif kien jgħid sewwa Santu Wistajn mhux vera. Mulej qalbna maħluq għalik ma tistax issib mistrieħ qabel ma tistrieħ fik. Ejjew għalhekk nitolbu bil-qalb il-mulej Alla tagħna llum biex ta' bilħaq dan il-qasis il-kbejjer aħna nżommuh dejjem u nożżuh f'qalbna, nibnu ħajjitna fuqu għax hu biss it-triq waħdanija li tagħti għall-ħajja u għall-ħajja ta' dejjem. Kjoġobkom nqumu bil-wieqfa. L-aħwa eżies aħna li għandna sem mis-saċerdozju waħdini ta' Sidna Ġesu Kristu ejjew nkomplu l-offerta tiegħu għal bnedmin kollha billi nidħlu quddiem il-missier għal bnedmin kollha tad-dinja. Għal Knisja qaddisa ta' Alla biex tibqa' dejjem ħaġa waħda, xogħol ta' Sidna Ġesu Kristu u ħuna l-kbejjer, saċerdot, altar u vittma ta' sliem għati lilna l-koll ħajja ta' tama u sliem għal glorja ta' Alla. Nitolbu għal Papa Ljon u għall isfijiet kollha biex Alla li jmexxi kollox berf bla tarf jogħġbu jilqa' it-talbit tagħna għalihom ħalli l-poplu nisrani immexxi minnu jimxi l-quddiem fil-fidi jgħix bit-tama u jxerret l-imħabba. Nitolbu għall-insara kollha u għall-laqda ta' bejniethom biex Alla li jista' kollox il-milja tal-imħabba isaħħaħ l-għaqda fost dawk li jemmnu fi Kristu fil-familja waħda tiegħu. Nitolbu għall-mexxejja tal-ġnus biex Alla tal-ġustizzja li libbes lill-bnedmejn kollha bid-dija tiegħu idawwalhom bl-Ispiritu Qaddejs ħalli jaqdu lill-popli afdati f'idejhom b'ġustizzja u b'sensittività ma' kulħadd biex fid-dinja jsaltan dejjem u kull imkien is-sliem u l-paċi. Nitolbu għal dawk kollha li joffru ħajjithom għal qadi taħuthom il-bnedmejn li żjed dawk li huma l-iktar fil-ħtieġa għas-sliem fid-dinja u għat-tixrejt tal-Evanġelju biex imqawwijin mix-xhieda ta' Kristu is-saċerdot il-kbejjer tal-Patt il-ġdejt ma jaqtaw qalbhom qatt huma wieġbu bla eda għas-sejħat tiegħu. Nitolbu eżiżħuti hekk bħal medna llum il-ħamis niftakru nitolbu għas-saċerdoti reliġjużi missjonarji għal vokazzjonijiet f'pajjiżna u fid-dinja kollha. Nitolbu biex il-poplu Malti wawċi mod speċjali f'din il-ġimgħa hekk minkejja differenzi fl-opinjoni li jista' jkun hemm u normali li jkun hemm
niftakru li l-iktar ħaġa importanti hija r-rispett u l-imħabba lejn xulxejn, eżis ħuti. Kikonna ħafna flus, u konna ħafna deċiżjonijiet brillanti, u ħafna ġejt fil-pajjiż imma jkunniex l-imħabba u r-rispett lejn xulxejn xissu, eżis ħuti. Ma nkunux ferħanin ta' ejjew nitolbu biex ekku naħdmu ħalli jkun hemm rispett u l-imħabba lejn xulxejn. Ta' ekku nitolbu wkoll eżis ħuti biex f'dan iż-żmien għażejs li fih ħafna jirċievu l-ewwel tqarbina u l-griż ma' tfal tagħna u l-familji tagħhom jiskopru f'Ġesu ta' bilħaq l-ikbar ħabib, is-saċerdot waħdieni tal-fidi tagħna. Nitolbu għall-anzjani, għall-morda, għall persuni bi bżonnijiet speċjali dawk li jieħdu ħsieb ta' persuni vulnerabbli. Eżis ħuti nitolbu wkoll minn qalbna għal persuni li jitolbuna nitolbu għalihom u għal dawk kollha li jeħtieġu it-talb tagħna f'dan il-mument, l-iktar persuni li forsi għaddejjin minn xi mument mudlam u jiebes fil-ħajja. Fiskiet nofru t-talba tagħna lil Mulej. Isma' missier lil iħna ta' wliedek li faqda mad-debħa ewlenija li talilu nnifsu f'imħabba li jaf jagħti Alla waħdu u wetta x-xewqat tajba kollha tagħna bl-istess Kristu Siedna. Imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-ħobs li qegħdin noffrulek frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina l-ħobs tal-ħajja. Bil-misteru tal-ilma u l-bejt ikollna sem fin-natura divina ta' Kristu kif hu jissieħeb magħna fin-natura tagħna l-bnedmin. Itolbu imbierek int Mulej Alla tal-ħolqien kollu għax fit-tjubitek tajtna l-imbit li qegħdin noffrulek frott tad-diel jew xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina x-xorb tar-ruħ. Il-qana Mulej Alla tagħna qum li wniedma quddiemek u għamel li jkun jogħġbok dan is-sagrifiċċju li sejrin noffrulek. Naddafni Mulej minn ħżuniti u d-dnub tiegħi neħħili. Itolbu ħuti biex is-sagrifiċċju tiegħi u tagħkom ikun jogħġob l-Alla l-missier li jista' kollox. Mulej jagħtina lill-Medjatur tagħna Ġesu Kristu irressa quddiemek dawn l-offerti ħajkunu jogħġbok u miegħu jippreżenta lilna vittma għal qalbek bi Kristu Siedna. Il-Mulej magħkom. Narfew qlubna l-fuq. Niżżu ħajr lill-Mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew, tajjeb u taġid tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kull imkien nroddulek ħajr. Mulej missier għaddejs, Alla ta' dejjem li tista' kollox. Inti kkonsagrajt lill-ibnek il-waħdieni bl-Ispiritu Santu u għamiltu l-qassis il-kbejr tal-patt il-ġdejt li jibqa' dejjem u biħsieb li ma bħalu oġbuh torna li s-saċerdozju waħdieni tiegħu jibqa' dejjem fil-Knisja. Huwa mhux biss iżejjen b'saċerdozju rjali lil poplu miksub minnu iżda wkoll b'imħabba ta' aħwa jażel lil xi wħud biex bitqiegħed tal-idejn iseħħibhom miegħu fil-ministeru qaddis tiegħu. Huma f'ismu iġeddu s-sagrifiċċju tal-fidwa tal-bnedmin fl-ikla tal-għid li jħejju għal uliedek. Imexxu bl-imħabba il-poplu qaddis tiegħek, jgħixuh bil-kelma tiegħek u qawwuh bis-sagramenti. Huma jiddedikaw ħajjithom għalik u għas-salvazzjoni ta' ħuthom. Iħabirku ħajsiru xbija ta' Kristu u jagħtuk dejjem xhieda tal-fidi u l-imħabba tagħhom. Għalhekk Mulej aħna wkoll mal-anġlu mal-qaddisin kollha tiegħek nistqarruk u b'ferħ kbir intennulek għaddejs.
Għaddejs, mulej Alla tal-eżerċti, is-smewiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek. Osanna fil-għoli tas-smewiet, imbierek minn ġej f'isem il-mulej, osanna fil-għoli tas-smewiet. Għaddejs tas-sewwint mulej, inti l-għajn ta' kull qdusija, għaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina l-ġisem u d-demm ta' Sidna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex minn rajh ibati ħal ħobż radd il-ħajr qasam ta' id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, mulej tiegħi walla tiegħi, il-ġisem imqaddes ta' Sidna Ġesu Kristu. Ekk ukoll wara li klaħ l-kalċi reġa' radd il-ħajr tal id-dixxipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa il-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l-dejjem, id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Dan il-misteru tal-fidej inħabbru l-mewt tiegħek mulej, nxandru bil-ferħ l-qawmin tiegħek, nistennewk sa ma tiġi fil-glorja. Għalhekk aħna u nagħmlu dan, tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Sidna Ġesu Kristu, nofrulek missier il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr, għax oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U mitċokon tagħna nitolbu li l-Ispiritu Santu jaqgħadna f'ġisem wieħed lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u d-demm ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha u wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Ljun 14, mal-Isqof tagħna Anton, mal-isfijiet u l-ministri kollha tiegħek u mal-poplu kollu li inti ksibt għalik. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha. Daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk. Għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni mqazza Alla u tagħna Marija, mar-raġel ġust tagħha San Ġusepp, mal-Apostli u l-Qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u insebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu jingħata lilek. Jingħata lilek Alla missier li tista' kollox flimkien mal-Ispiritu Santu kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew issa nitolbu kif għallimna u riedna nagħmlu Ġesu li ben Alla għas-salvazzjoni tagħna. Missierna li inti fis-smewiet jitqaddes ismek, tiġi salnatek, ikun li trid int kif fis-sema u hekk fl-ard. Ħobżna ta' kuljum agħtina llum, aħfrinna dnubietna, bħalma naħfru lil min ħati għalina u la ddaħanniex fit-tiġrib, iżda ħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni. Għatina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u mħarsa minn kull inkwiet. Aħna u nistennew u nittamaw ilena u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu li jett l-Apostli tiegħek inħallilkom is-sliem, natikom is-sliem tiegħi, la tħarisx lejn nubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija s-slim u l-għaqda li jien trejt fija
inti li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom. Għatu l-paċi lil xulxejn. Il-ġisem flimkien mad-dem ta' Sinu Ġesu Kristu jkun jiswew lilna li ser nitqarbnu bihom għal ħajja ta' dejjem. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf Talla li tneħħi d-nubijiet tad-dinja tina l-paċi. Mulej Ġesu Kristu bin Alla l-ħaj bil-mewtija kif rid minnek il-missier u bil-ħidma tal-Ispiritu Santu inti tajt il-ħajja lid-dinja. B'dan il-ġisem u d-dem qaddis tiegħek eħlisni minn ħtijieti kollha u minn kull ħażen, żommni dejjem fidejk lajn il-kmandamenti tiegħek u tħallini qatt ninfiret minnek. Dan l-ħaruf Talla, dan hu Ġesu li jneħħi d-nubiet tagħna u tad-dinja kollha. Ħen jgħin dawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf mulej. Ma jistħlix tidħol taħt is-saqf tiegħi. Iżda jitkellmu moħħek u ruħi tkun fejn. Ġisem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen. Dem ta' Kristu jħarisni għal ħajja ta' dejjem Amen. Ejjew ngħidu bil-qalb iżisħuti ruħ ta' Kristu qaddisni, ġisem ta' Kristu salvani, dem ta' Kristu ħeġġiġni, ilma tal-kustat ta' Kristu aħsinni, passjoni ta' Kristu sabbarni, o Ġesu ħanin ismani, fil-pjagi tiegħek aħbini, tħallini qatt ninfiret minnek, mill-għadu ħażin ħarisni, fis-sija ta' mewti sejjaħli, ġewwa ħdanek il-qani, biex ma lanġdu il-qaddis intijek infaħrek għal dejjem ta' dejjem.
nitolbu. Mulej din il-vittma qaddisa l offrejnielek u rċivejna, timlina bil-ħajja biex brabta dejjima ta' mħabba miegħek nagħmlu frott li jibqa' l dejjem bi Kristu siedna. Ħanejdu issa tliet Ave Marijiet fġieħ it-tlet ijiem lill-ġisem tal-Umtana Marija dan fil-qabar u nofruhom din il-ġimgħa hekk biex il-poplu Malti u Awċi jibqa' jemmen li l-iktar ħaġa importanti hija r-rispett u mħabba lejn xulxejn. Ħanamlilkom appell. Kemm aħniex kapaċi qabel nidħlu l-Knisja nitfu jew nagħmlu l-mobile silent, aħjar ma niġewx almenu nitilfu aħna biss mhux intelfu l-kulħadd. Ma għadniex nistgħu nqazzu qudiesa waħda biss mingħajr ma jdoq il-mobile, ma rejlej, imma possibbli. Aħfruli ta' skużawni, imma naħseb tifmuni intkom qegħdin intelfu ħafna lil xulxejn. Il-mobile nidraw jew nħalluh fil-karozzi jew nitfuh jew tal-inqas nagħmlu silent qabel nidħol fil-Knisja. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Sliema għalik Marija bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa u imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. O Marija li tħalif id-dinja mingħajr teba, Madonna ta' Pinu Sultana tal-familja, ħarstek fuqna dejjem żomm. Il-mulej magħkom. Iberikkom Alla li jista' kollox il-Missier u l-Iben u l-Ispiritu Santu. Morru fil-paċi ta' Kristu. U l-jum it-tajjeb lilkom l-kol. Għalek ja Sultana tas-sema Marija, int bista matana, int qawwa tar-ruħ, bil-grazzja mimlija, kull waqt inselmulek, bil-ħrara ngħidulek, fis-sija ta' dmuħ. Int laxqa tas-sema, ix-xemx tal-ħolqien, int l-om ta' min ħalqek, bik mimli kull żmien.